F'Malta dej proċess rigorus b'testijiet dwar is-sekwenza ġenetika tal-coronavirus biex l-awtoritajiet tas-saħħa ikunu jafu jekk f'Malta nix każijiet tal-varjant tal-virus. Il-virologu Dr Christopher Barbara spjega li qed isiru n-numru ta' testijiet li qed dejjem jiżdiedu fuq persuni li jidħlu Malta mill-ajruport u li jkunu obbligati li joqogħdu fi kwarantina. Di qed issir b'mod regolari issa kontinwament u qed ninformaw id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika meta jkun hemm daw il-każijiet ta' varjanti kontinwament. Li nista' ngħid s'issa li l-unika varjanti li sibna kienu ta' dak it-tip Ingliż. Jiġifieri l-oħrajn li huma is-South African u l-Brazilian variant s'issa għadna ma sibniex każijiet hawn Malta. Dawn it-testijiet qed isiru skont kif inhu rakkomandat miċ-Ċentru Ewropew għall-Kontroll tal-Mart u l-Għaqda Dinjija għas-Saħħa. Dr Barbara sostna li t-tilqim li qed jingħata f'pajjiżna jilqa' wkoll kontra l-varjant Ingliż, filwaqt li bħalissa għaddejja wkoll riċerka dwar il-varjanti l-oħra tal-coronavirus. Jekk kienu dak it-tip tal-UK variant, dak Ingliż, qed insibu li t-tilqima xorta qiegħda taħdem. Dik tas-South Africa wkoll taħdem tal-Brażiljan qed insibu illi trid iktar doża ta' antibodies dawk is-soldati biex tiġġildilha l-infezzjoni. Però ma rridx il dak li jkun jibda jinkwieta għaliex il-qoddim jista' jkun illi min jipproduċi l-vaċċin u meta niġu għall-booster jistgħu jagħmlu fine tuning tat-tilqima wkoll.